الغدوة الطيبة في الاسم tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. L-Ewkaristija hija laqgħa tagħna mal-mulej fejn għax iħobbna ikellemna u jagħtina ġismu bħala ħajja, bħala ikel għal ħajja. Għalhekk biex tiċċelebraw din liturġija kif jixraq narfu n-nuqqasijiet tagħna u b'qalb niedma nitolbu maħfra. Mulej int il-kelma tal-ħajja, mulej ħniena. Kristu int il-ħobs li niżel mis-sema, Kristu ħniena. Mulej int id-daw u l-verità tagħna, mulej ħniena. Iħanna lina Alla li jista' kollox jaħfridna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udisa din nofruha għal Baskal u Baldacchino. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox. Aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħa fina l-ispirtu ta' wlied adottivi tiegħek biex jistħoqilna niksbu il-wirt li jinti wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Fil-5 tax-xahar, meta s-sultan Ġehojakien kien ilu 5 snin it-turufnat, il-kelma tal-mulej ġiet lil Eżekjel bin il-qassiż Bużi fl-art tal-Kaldin ħdejn ix-xmara Kebar. Kien hemm li ġiet fuqu id il-mulej. Kont qiegħed inħares u f'daqqa waħda ħassejt riflu ġej min-naħa tat-tramuntana u rajt sħaba kbira imdawra bid-dija u nar ileħħ il-ħin kollu minnha u ġo n-nar bħal bronż ileq. F'nofsa kien hemm xbija ta' 4 ħlejjeq ħajjin li mid-dera tagħhom kellhom is-sura ta' bniedem. U smajt il-ħoss ta' ġwenħajhom bħal ħoss ta' ilma kotran. Donnu l-leħen ta' Alla li jista' kollox u ma' mexin kienu jagħmlu ħsejjes li jtarxu. Qisu l-ħoss ta' eżerċtu meta jifqu kienu jniżlu ġwenħajhom. Instema' ħoss mill-għoli tas-sema mifrux fuq rashom u meta huma waqfu niżlu ġwenħajhom. Fl-għoli tas-sema mifrux fuq rashom kien hemm bħal żaffir f'għamla ta' tron. U fuq din l-għamla ta' tron kien jidher bħal bniedem bil-qiegħda fuqu fil-għoli. U rajt bħal bronż ileq donnu nar li kien jgħalqu minn kullum kien. Qisu minn ġenbeħ il-fuq. U rajt bħal nar qisu minn ġenbeħ l-isfel u dija madwaru kollu. Bħal qawsalla fis-sħab meta tagħmel ix-xita. Hekk kont tistħajjel għad-dija ta' madwaru. Hekk derit li xbija tal-glorja tal-mulej u malli rajta inxteħt wiċċi fl-art. Il-kelma tal-mulej. Daħajr lill-Alla. Ismetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru l-mulej mis-smewiet, faħruh fl-ola smewiet. Faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċti tiegħu kollha. Ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Islaten tal-art u l-ġnus kollha, il-kbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u xbejbiet ukoll, ix-xjuħ flimkien mat-tfal, ħajfaħru isem il-mulej. Ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Għax ismu waħdu l-għoli sebħu l-fuq mill-art u s-sema u għolla il-qawwa tal-poplu tiegħu. Dan hu t-tifħir għal ħbiebu kollha, għall-Ult Iżrael,
il-poplu għażiż tiegħu. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta d-dixxipli kienu flimkien fil-Galilea, Ġesu għalilhom: Bin il-bniedem għandu ikun moti fidejn il-bnedmin u joqtluh u tielet jum iqum. U huma sewdu qalbhom ħafna. Reġgħu daħlu Kafarnawm u resqu fuq Pietru dawk li jiġbru it-taxxi tat-tempju u għalulu: li Mgħallem tagħkom ma jħallas it-taxxa. Iva qalulhom. Meta daħal id-dar, Ġesu bla ma ħalleh jitkellem staqsih: Inċidillek x'mun? Islaten tal-art mingħand min jiġbru t-taxxa jew il-ħarrar, mingħand is-sudditi jew mingħand il-barranin. Mingħand il-barranin wieġbu Pietru. U Ġesu qallu: mela s-sudditi meħlusa minna, iżda biex ma tkun ta' ebda skandlu għalihom, qasal wasla sal-baħar, ixħet ix-xlief u l-ewwel ħuta li ttalla aqbada, iftħilha ħalqa u għandek issib munita tal-fidda. Ħuda minn hemm u mur għatija lilhom għalija u għalik. Il-kelma tal-mulej. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum għandha żewġ aspetti importanti fuq minnu Ġesu, għaliex għad-dixxipli tiegħu, speċjalment it-tnax, ma kienx faċli għalihom jifhmu sewwa lil Kristu. Għaliex? Għaliex ma kienx bħal il-kittiba u l-kapijiet tal-poplu u dawk li kienu jmexxu t-tempju, bida jgħallem tagħlim iktar qawwi, iktar ċar, minn bil-imħabba, u kien jirrivela li Alla huwa missier. U llum għandna żewġ argumenti li Ġesu kważi jiddiskuti mad-dixxipli biex jipprova jifhmu dan il-misteru tiegħu. L-ewwel meta jgħidilhom: meħtieġ li l-iben Alla ikun imsawwat, ibati, jaqtluh u tielet jum iqum mill-lewwiet. U dan huwa l-misteru tal-fidwa. U d-dixxipli kien għalihom diffiċli jifhmu li kellu jbati dan li kienu jqisuh bħala l-profeta u dak li jagħmel il-mirakoli. Imma Ġesu qallhom jeħtieġ, għandu ikun hekk, għaliex hu ġie biex jifdina bil-mewt u l-qawmen tiegħu. U allura fl-ewwel parti ta' din is-silta fil-Vanġelu ta' Mattew, Ġesu jipprova ifehmhom illi id-tbatija u l-met tiegħu se jservu għal qawmien, jiġifieri għal fidwa tal-bnedmin. U dan huwa l-misteru dejjem li jista' jħawwadna, għaliex id-tbatija ta' Kristu salvat l-umanità kollha. U d-tbatija tagħna, il-problemi tal-ħajja li l-ħajja umana tippreżentanna, jekk ikunu maqudin mad-tbatija ta' Kristu, mal-passjoni tiegħu, se jkunu wkoll fis-seb tal-qawmien. Għaliex il-misteru ta' Kristu huwa dan: m'hemmx mewt jekk m'hemmx qawmien, imma m'hemmx qawmien
jekk m'hemmx il-mewt. U dawn huma żewġ elementi importanti li huma l-istess ħaġa, il-mewt u l-qawmen ta' Kristu. U mbagħad Ġesu jiddiskuti ħaġa oħra iktar umana fuq it-taxxa. Il-kapijiet tal-poplu kienu jgergru għax Ġesu derilhom illi kellu jħallas it-taxxa. U Ġesu il-Pietru qallu imma t-taxxa ir-ret minant min jiġibuha, minant is-sudditi jew minant il-barranin. U kif kienet id-drawa kienet il-barranin. Allura qallu aħna bħala sudditi maħlusin. Imma biex ma nkunux ta' skandlu hemm bżonn inħallsu t-taxxa. U Ġesu għamel dak il-mirakolu illi batu jiftat u l-ewwel ħuta li qabad kellha munita tal-fidda u ħallas it-taxxa. Issa hawnhekk ukoll Ġesu jgħallimna mhix biex inħallsu t-taxxa biss, imma biex inkunu ċittadini onesti, ċittadini maturi, ċittadini li jirrispettaw is-soċjetà. Illum forsi b'daqsxejn ta' dwejja ngħidu illi s-soċjetà Maltija tilfet il-valuri, speċjalment il-valuri insara. Mhux kulħadd ta' għax pereżempju intom li din hawnhekk u dawk li din jisemgħuna fuq il-mezzi soċjali, dawn huma nies, aħna huma nies illi nagħmlu ħillitna biex il-valuri insara impoġġuhom bħala priorità. U min ipoġġi il-valuri insara bħala prinċipji, bħala priorità, żgur se jirrispetta l-aspett uman soċjal tas-soċjetà. Fejn hemm ukoll it-taxxa. It-taxxa hija obbligu morali ta' kull ċittadin. Imma mhix fuq it-taxxa biss. Hemm bżonn nirrispettaw ċerti ordni, ċerti rispett, ċerti valuri umani. Speċjalment dak li inħobbu lil xulxin għaliex Kristu hekk ukoll jgħallimna li nħobbu l-xulxin, naħfru l-xulxin, ma niġġudikawx il-xulxin, ma nikkondonnawx il-xulxin. Allura Ġesu fit-tieni parti ta' dan il-Vanġelu jgħallimna biex aħna nkunu attenti għal ħajja tagħna bħala disċipli tiegħu. Ħuti, wara li smajna l-mulej Ġesu ikellemna dwar il-passjoni, il-mewt u l-awment tiegħu, induru issa lejn Alla l-Missier biex jagħtina l-qawwa bil-grazzja tiegħu għar-rajja tal-Knisja sabiex ma jiddejqu xejn li jipproponu s-soċjetà tagħna il-valuri taċ-ċaħda u tas-sakrifiċċju nitolbu għaċ-ċittadini biex jaqdu dmirijiet soċjali u politiċi tagħhom nitolbu. Għal dawk li huma imtaqlin minħabba d-dejn biex isibu għajnuna u solidarjetà nitolbu. Għalina sabiex fil-waqt li nfittxu li ntaffu d-dbatijiet tal-oħrajn, inġeddu fina t-tama tal-ħen tal-għena li hemm tistennina fil-ħajja ta' dejjem nitolbu. Għal dawk kollha li jiġu hawnhekk f'dan is-santwarju jitolbuna nitolbu għalihom, speċjalment f'każijiet ta' mart. U nixtieq nagħmlu intenzjoni partikolari għal wieħed li kellu disgrazzja u qiegħed f'koma biex il-mulej jagħtih dak li jeħtieġ għas-salvazzjoni tiegħu. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo perché la nostra fede e la nostra speranza nella morte e nella risurrezione di Cristo sia per noi principio di vita nuova nella nostra scelta quotidiana, per dare testimonianza del nostro amore verso il Signore. Preghiamo
nitolbu fiskiet ir-resqu it-tal personali tagħna. U Alla li ma tħallinix li nġabru aktar milli nifilħu, għatina nitolbuk li nħossu fina bla għeda il-qawwa tas-salib li beħ ibnek fdina bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitej tajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol bniedem li minni ssir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit, jieħdu sam fin-natura divina ta' Kristu kifu jissieħeb magħna fin-natura tagħna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajna dan l-inbit li għedin nofrulek, frott tad-dila u xogħol bniedem li minni thralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bistiehem mulej lejn il-Knisja tiegħek u ilqa' l-offerti li qed tagħmillek għax kontint fil-ħina tiegħek li tajta l-grazzja li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżukħa lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Fil-għaqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jerġa' jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, is-smawet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' Quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maghfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mettijek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu
Nofrulek mulej il-ħoss tal-ħajja u l-karċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr, għax oġbok tilana hawn qudiemek biex naħduk. U mitċakontani tolbu l-Ispiritu Santi għadna f'ġisewijiet li jinna nieħdu sehem bil-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-Poplu li jint ksibt għalik. Ftakar fil-qaddeja tiegħek Pascal u Marija Baldacchino li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar fħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal il-mejtin kollha fis-seb tad-dawl tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jiexi fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mistier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu, missierna li jinti fismawek. Għaddis ismu, tiġi salnati, ikun li tritint kif is-sema jidda frat. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna l-lubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. Ħannex fi diġrib, iżdar iżdam id-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tijek il-paċi fi żminna. Biex nkunu ħirsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-ena u l-miġġa ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek, għatija slem u laqda li jinsrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejn jinaħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Lina,
Bħala ringrazzjament ta' tqarbin id-din fit-13 il-jum tal-kwindiċina tal-Madonna ngħidu tliet Ava Mariet il-Madonna biex tħarisna u speċjalment is-saħħa fina il-fidi fil-misteru ta' bina Ġesu li miet u xosta għalina. Nitolbu, slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftiek. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina metin bi, issa fis-sija tal-met tal-amme. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina metin bi, issa fis-sija tal-met tal-amme. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina metin bi, issa fis-sija tal-met tal-amme. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Jom Malla, tlob għalina metin bi, issa fis-sija tal-met tal-amme. Nejdu il-ġokolatorja. O Marija wisgrazzjusa, inti l-om li żjed glorjusa, inti bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabex miegħek inħannija, ingawduk fl-eternità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Madonna